Illum kull wieħed mid-deputati li għandhom il-privileġġ li jservu lil poplu fil-Kamra tar-Rappreżentanti irid jifhem li l-istandards ta' etika telgħu skaluna l fuq. Titfisser kulħadd jifhem illi anke bl-introduzzjoni tal-att dwar il-ħarsien tal-istandards fil-ħajja pubblika, dan il-pajjiż kien qiegħed jirrifletti dak li l-poplu talbu illi kienet joħloq standards ġodda għal persuni li huma membri fil-Kamra tar-Rappreżentanti u llum urejna fil-prattika kif dawk l-standards jissarfu u minn ma jżommx magħhom jinkorri ċertu konsegwenzi. Il-konsegwenza tinkludi wkoll dik illi kellha terfa' Rożien Kutajjar illi ma tibqax tirrappreżenta lil partit politiku fil-Kamra tar-Rappreżentanti li fismu ġiet eletta. In-nies x'qegħdin jitolbu minn għandna, qegħdin jitolbu illi partikolarment f'mument fejn id-dinja għaddejja minn pressjonijiet. Pajjiżna in-nies qed juru b'mod ċar kemm għandhom fiduċja fil-gvern elett minnhom illi fit-3 snin ta' sfidi kemm pandemija kif ukoll bi gwerra għandhom fiduċja fi gvern illi ħad deċiżjonijiet strateġiċi biex jipproteġi lill poplu tagħna kemm fil-qasam tas-saħħa waqt il-pandemija u fil-protezzjoni tal-ekonomija fost oħrajn miżuri bħal weight supplement li rajna li 20,000 ta' impjiegi ma jintilfux, illi negozji ma jikrollawx tant li rajna rkupru ekonomiku b'saħħtu llum qegħdin nitkellmu f'termini ta' tkabbir ekonomiku dak waqt il-pandemija mbagħad waqt il-gwerra. In-nies fehmu kemm dan il-gvern kontrarjament għal dak li ġew imġela jagħmlu gvernijiet oħra. Dal-gvern daħal għal poplu tagħna billi proteġih miż-żidiet fil-fuels, billi proteġih miż-żidiet fil-qasam tal-enerġija, dak il-piżijiet refaħħom il-gvern flok xeħithom fuq ħadd ieħor kif kien għamel il-gvern nazzjonalista fl-2008. Ma l-poplu qed jibgħatilna t-tielet parti tal-messaġġ illi fil-waqt illi japprezza dik il-ħidma u għax huwa rikonoxxenti ta' dik il-ħidma li tagħna l-ikbar mandat elettorali s-sena li għaddiet. Fl-istess waqt qed jgħid ċerta mġiba illi jien ma nippretendix minn membri parlamentari, mhux qed nitkellem biss dwar Rożien Kutajjar hawnhekk, qed nitkellem b'mod ġenerali għal kulħadd anke li nnifsi l-ewwel wieħed qed jgħid illi ċertu mġiba illi jien ma nistennix mingħand il-membri parlamentari tagħna lilek Roberta Bella li inti Prim Ministru ta' dan il-pajjiż kun ċert illi ma tħallix isseħħ. U dak hija l-kelma li jien qed nagħti lura lill-poplu tagħna li rikonoxxenti ħafna tal-mandat illi tagħna bħal da żmien sena ilu u l-messaġġ ċar illi dal-poplu fil-waqt li qed jippretendi tkabbir ekonomiku illi l-poplu tagħna wkoll ikun protett mill-piżijiet illi jeżistu bħalissa madwar id-dinja. Imma fl-istess waqt ukoll qed jippretendi serjetà u integrità fit-tmexxija. Dak huwa dak li jien obbligat li nagħti lura lill-poplu tagħna u se nagħmel l-almu tiegħi kollu biex bil-ħidma tagħna ta' kuljum nibqa' mhux biss immexxu dan il-partit il-qudiem bis-saħħa, dan il-pajjiż il-qudiem bis-saħħa iżjed minn hekk. Imma li wkoll nagħmlu dan fi sfond ta' serjetà li l-poplu tagħna qed jippretendi minn għandna.